B'investiment ta' 43 miljun euro, f'Novembru se jiftaħ il-bibien tiegħu il-kumpless Hilltop Gardens, villaġġ lussuż fin-Naxxar maħsub għal min ikun se jirtira. Il-villaġġ fih 133 appartament lussuż, filwaqt li jinkludi wkoll numru ta' djar u għad kbir ta' faċilitajiet oħra. L-iskop ta' dan il-proġett hu li fih jgħixu kemm anzjan indipendenti u anki oħrajn li għandhom bżonn ta' attenzjoni u kura. Fost il-faċilitajiet fil-post wieħed isib pixxina, fitness center, spa, ristoranti u librerija. Il-post se jkun fih ukoll klinika b'servizz ta' tabib 24 siegħa kuljum, filwaqt li kollox huwa maħsub biex l-anzjani f'saħħithom jintegraw bħala parti mill-komunità tan-Naxxar. Sodisfatt bil-mod kif żviluppa l-proġett, l-intraprenditur Anġlu Xwieleb iddawwar mal-post lill-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi u l-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia li nota l-kontribut tas-settur privat fil-kura tal-anzjani. Kif ukoll anke s-settur privat. U hawnhekk naraw livell ta' standard għoli għal persuni b'anzjanità illi allura qed naraw is-settur privat jaraf x'inhuma l-istandards li qed jissettja l-Gvern u anke l-istrateġija tad-dimensja fejn qegħdin naraw hawnhekk illi dawn il-żewġ kunċetti iddaħħlu sew f'dan il-proġett u allura jgura tajjeb għas-settur il quddiem. Anġlu Xwieleb qal li l-ħsieb tiegħu biex iwettaq dan il-villaġġ tal-irtirar imur lura 25 sena. Iżda kien propju sena u nofsilu li beda x-xogħol fuq dan il-proġett. Jiena nsifer ta' spiss rajt bar Malta li hawn dat tip ta' villaġġi għat Malta u il-ħajja tal-Maltin dejjem qed tola, il-livell tal-għajxin dejjem qed tola, u allura ħadd il-bżonn illi issa wasal iż-żmien illi jkun standard ola fejn ikun anzjani jkunu għattaw il-komplement ta' ħajjithom. Il-Ministru Konrad Mizzi fisser dan l-investiment miljonarju bħala konferma ta' kemm is-settur privat huwa konfidenti li jinvesti f'pajjiżna. L-ekonomija qed tikber u s-servizzi qed jikbru wkoll hawn fiduċja fil-pajjiż u naħdu pjaċir meta naraw investituri bħal dawn li qed jirriskjaw il-flus tagħhom u jagħmlu d-differenza. Aħna bħala gvern se nibqgħu nissapportjaw l-intreprenuri Maltin biex ikomplu jinvestu. U ovvjament għandna il-pjanijiet tal-investiment fis-settur tas-saħħa.